Permezz ta' żewġ skemi l-Gvern se jkun qed jindirizza aktar anomaliji u ġustizzi tal-immoddi ta' madwar 4,600 persuna li bejniethom huma intitolati għal 8 miljun euro. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon tkellem dwar kif għal darb'oħra dan il-Gvern qed iwettaq dak li wiegħed. Huwa spjega li dan l-impenn beda fl-2017 u maħsub għall-ex membri tal-korpi ex ħaddiema tax-xatt, membri tal-Korp tal-Pulizija kif ukoll ex ħaddiema tal-Malta Electricity Board. Il-sena se jsir il-ħlas imwiet, nitkellmu fuq madwar 8 miljun euro, f'Novembru ġeneralment isawk il-ħlasijiet, u allura mbagħad ikunu nagħlqu l-kategoriji kollha din is-sena imbara dawk li kienu fil-korpi imma kienu marru mbagħad mal-settur pubbliku, ġifieri mhux mas-servizz imma anke ma' korporazzjonijiet u entitajiet oħra tal-Gvern. Kunu żammejna kempna kif dejjem għamilna u kif wedna fil-manifest elettorali. Qal li ż-żewġ skemi tal-Malta Electricity Board u tal-ex ħaddiema tax-xatt ingħalqu u fadal l-aħħar żewġ skemi. Dawn iż-żewġ skemi huma mmirati biex jindirizzaw lill-ex membri tal-korpi imwaqfa qabel l-1979 u oħrajn li wara daħlu jaħdmu fis-servizz pubbliku. Għal dawk li wkoll kienu fil-korpi iżda wara daħlu jaħdmu fis-settur pubbliku. Għall-ex impjegati tal-Gas Board u grupp żgħir ta' ex apprentisti tal-Malta Electricity Board li ġew trasferiti mal-Korporazzjoni Eni Malta. Il-termini u kundizzjonijiet tal-iskemi se jixxandru fil-ħarġa li jmiss tal-Gazzetta tal-Gvern. Iż-żmien biex wieħed japplika jalaq fl-aħħar ta' Lulju u l-ħlasijiet isiru wara proċess ta' verifika aktar tard matul is-sena.